Irġajna urejna lill-Poplu tal-George Xejn ma Jaqtalu Qalbu. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela waqt li tal-awguri tiegħu fil-messaġġ tal-Milied. Dr. Abela sostna li flimkien għexna l-aktar żmien ibes li għadda minnu il-pajjiż fi żgur mit-tieni gwerra dinjija l-hawn. Fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru sostna kif issa qed noqorbu lejn żmien tant mistenni ta' rkupru ekonomiku. Illum, hekk kif qegħdin noqorbu lejn il-fażi tal-irkupru ekonomiku, gburi li għandna pajjiż li jista' verament jiftaħar li qiegħed fuq quddiem-nett ta' kif il-ħajja soċjali baqgħet għaddejja qrib in-normalità. Filwaqt li kontrollajna b'mod robust il-pandemija mill-aspett mediku. Pajjiż li l-ekonomija tiegħu baqgħet miexja, li żamm il-qatt milli jerfa' rasu u li n-negozji tagħna setgħu jibqgħu jaħdmu. Il-Prim Ministru sostna li f'dan iż-żmien ta' festi rridu nkomplu insaħħu l-għaqda ta' bejnietna. Dejjem irreżistejna lil mirrid idaħħal il-qtieħ il-qalb fil-poplu tagħna u minflok konna dejjem pożittivi u ottimisti. Flok sens ta' dwejjaq tajna t-tama u l-kuraġġ. Il-Prim Ministru temm b'appell biex fis-26 ta' Deċembru li ġej il-poplu Malti għal darb'oħra jerġa' jgħin lill-President tar-Repubblika fl-attività importanti tal-Istrina. Il-President George Vella wkoll appella għall-ġenerożita tal-poplu Malti fl-edizzjoni li jmiss tal-Istrina. Kif dejjem nisħaq, il-Mart ma jħares lejn ċuħ u ma jaqafx għax għaddejjin minn pandemija. Għalhekk irrid nieħu din l-okkażjoni biex infakkar fl-appuntament tal-Istrina l-għada tal-Milied u nirringrazzjakom minn issa talli tkunu ġenerużi ma' minnu fil-bżonn. Il-President Vella nnota wkoll kif minkejja id-diversi sfidi din il-pandemija waslet ukoll għal affarijiet pożittivi. Minkejja distanza kellna l-ħin nagħmlu telefonati li fir-rutina ta' ħajja normali qatt ma konna nsibu ċ-ċans għalihom. Kellna aktar ħin nitkellmu u naqsmu l-ħsibijiet u l-beżat tagħna ma' dawk ta' madwarna. Fl-attività Milied Flimkien għamlu wkoll l-indirizz tagħhom l-Arċisqof Charles Xikluna, l-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech.